Waqt ċerimonja li saret fil-Palazz ta' Sant'Anton, il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono tat ir-rikonoxximent u l-Premju Papa Giovanni 23 għat-Tjubija 2026 lil Gianna Kirkop. Dan il-premju huwa organizzat mill-Laboratorju tal-Paċi immexxi minn Patri Dionisio Mintoff u jirrikonoxxi tfal li b'mod regolari iwettqu ġesti ta' tjubija ma' tfal oħra fil-ħajja ta' kuljum. Gianna għandha 11-il sena u min jedda tgħin bil-qalb kollha lil Kataleja Borġ, tifla fil-klassi tagħha li għandha bżonn l-għajnuna u l-wens. Hija kienet nominata mit-tmexxija tal-iskola primarja tar-Rabat f'Malta li tifforma parti mill-Kulleġġ San Nikola fejn tattendi. Fl-għażla tar-rebbieħa dak li tagħmel Gianna ma' Kataleja kien deskritt bħala eżempju ċar kemm hu importanti li wieħed juri tjubija mal-oħrajn u jgħinhom fid-diffikultajiet li jistgħu jiltaqgħu magħhom. Fid-diskors tagħha wara l-preżentazzjoni tal-midalja tal-Premju Papa Giovanni 23 għat-Tjubija, il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono fissret il-ġesti ġenwini ta' Gianna bħala eżempju li l-adulti għandhom isegwu bħala bażi tal-paċi bejn l-individwi.